Transport Malta rrapportat żieda ta' 13.6% fir-reġistrazzjoni ta' vapuri u jottijiet fl-2013. Dan huwa ekwivalenti għal iżjed minn 6 miljun tunnellata grossa u żieda ta' 18% f'reġistrazzjoni ta' jottijiet fuq is-sena 2012. Dawn ir-riżultati pożittivi jkomplu jsaħħu l-pożizzjoni ta' Malta bħala l-ikbar pajjiż merkantili fl-Unjoni Ewropea u s-seba' l-ikbar minn madwar id-dinja kollha. Fit-tmiem is-sena 2013, it-tunnellaġġ irreġistrat ta' vapuri li huma rreġistrati taħt il-Merchant Shipping Act qabeż il-50 miljun tunnellati grossi għall-ewwel darba. James Piscopo, iċ-Chairman u Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta, qal fi stqarrija li s-sena preċedenti kienet sena rekord għar-Reġistru Malti tal-Vapuri. Huwa qal li l-kumpanija kisbet kabbir sod, tejbet il-prestazzjoni teknika tal-flotta rreġistrata u saħħet il-pożizzjoni ta' Malta bħala mexxejja Ewropea fis-settur marittimu. Il-Ministru tat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi spjega kif din iż-żieda f'dan is-settur tfisser spinta ikbar lill-ekonomija ta' pajjiżna. Inti għandek ta' bastimenti qed jiġu reġistrati f'pajjiżna tfisser aktar introjtu għall-pajjiż u allura dak huwa nifsa l-ekonomija. Li nista' ngħid li r-riżultat ta' dan huwa l-ħidma sirja li qed jagħmlu l-ħaddiema f'dan is-settur ta' Transport Malta u minkejja li żminijiet tal-lum hemm ħafna kompetizzjoni u anke wkoll il-regolamenti li qed jieħdlu qed ikunu iktar ibsin għalina, allura hemm kompetizzjoni minn pajjiżi oħra, però jidher allura ċar li l-ħidma li qed jagħmlu dawn dis-sezzjoni fil-taqsima ta' Transport Malta qed jagħti riżultat. Minkejja li s-sena preċedenti offrit sfida ambjentali globali, pajjiżna rreġistra żieda ta' 18.1% fuq is-sena 2012 f'reġistrazzjonijiet ta' super yachts. Dan wassal biex sa tmiem ta' Diċembru 2013 398 super yacht madwar id-dinja kollha kellu l-bandiera Maltija.